Ġesù, veru Alla u veru bniedem, Father Mark, għannis tembarra telespettatur li huma xettiki fuq il-fidi tagħna. Kif wieħed għandu jħares lejha u jifhimha li Ġesù kien bniedem u Alla? Jiena naħseba biex nitalmu nifhmuha. L-ewwel ħaġa rridu nagħmlu luk din il-verità tal-fidi tagħna, nitalmu napprezzawha. F'liema sens, tgħidli mhux biex tapprezza tittifhimha, waħda ġġib l-oħra. Għaliex qed ngħidek għax din fil-fatt hija apparti milli hija waħda mill-kolonni biex ngħidu hekk li żżomm il-fidi tagħna. Imma hija waħda mill-karatteristiċi partikolari li nsibu fir-reliġjon tagħna, fil-fidi tagħna. U li forsi ma napprezzawhiex biżejjed x'qiegħed ngħid. Għaliex aħna qegħdin ngħidu illi Alla tagħna sewwa fil-persuna ta' Kristu. Ħaddan miegħu. Dak kollu li għandu l-bniedem. Għalhekk ngħidu li Ġesù Kristu kien veru Alla imma wkoll veru bniedem. Ġifieri dawn iż-żewġ aħna nsejħulhom naturi sewwa. Ma dan huwa lingwaġġ tekniku, ġifieri mhux importanti. Imma dawn iż-żewġ biex ngħidu hekk aspetti jew realtajiet tal-persuna ta' Ġesù mhux li kienu mħaltin ma' xulxin, imma kienu faqda sieħa f'armonija ma' xulxin. Ġifieri Ġesù fil-waqt li kien verament Alla u baqa' Alla kien ukoll verament bniedem. Issa, xi ħaġa li rridu napprezzaw fiha din Luke hemm huwa l-fatt li il-fidi tagħna qiegħda tgħidilna xi ħaġa li għandha tolqot imbagħad il-ħajja tagħna ta' kuljum. Għaliex? Għaliex liema Alla japprezza tant il-bniedem u jħobbu tant illi jsir wieħed minnhom il-bniedmin. Aħna dak li nċelebraw il-festa tal-Miliet sewwa jew aħjar il-misteru ta' Alla magħmul bniedem, dak li aħna nsejħulha l-inkarnazzjoni tal-Iben t'Alla sewwa. Hija proprju din iċ-ċelebrazzjoni. Għaliex qed ngħidulha ċelebrazzjoni? Għax għandna niċċelebrawha. Għandna l-fejn inkunu kuntenti u x'differenza ħadd tagħmel lili sewwa fil-ħajja tiegħi ta' kuljum il-fatt li Alla jagħmel l-esperjenza ta' xi tfisser tkun bniedem. Dak ifisser illi jien allura għandu jkolli stima kbira tal-ħajja tiegħi, tal-individwalità tiegħi, li jiena għandi nemmen u għandi ngħix skont dak li nemmen li jiena għandi dinjità. U allura minn hawnhekk imbagħad ħajkollok ħafna riperkussjonijiet. Sewwa, għax l-Alla għandu stima tal-bniedem, allura għandu stima tiegħi. Mela m'hemmx lok biex jiena narmi lil innifsi, m'hemmx lok biex jiena ngħix ħajja mitluqa kif ġiġi, m'hemmx lok biex jiena ma nagħmilx l-isforz li huwa mitlub minni biex il-potenzjal kollu li hemm fija u kulħadd luk għandu potenzjal fil-verità. Dina xi ħaġa li jiena personalment forsi għax naħdem maż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ ikunu għadhom qed ifittxu waħdhom il-potenzjal u qed jaraw qed jesploraw modi kif ikunu jixtiequ jiżviluppawh. Imma rridu nagħmluh dan l-isforz dan huwa impenn. Allura l-fidi tagħna tgħinna f'dan l-impenn. Ekko. U ma nistgħux insibu skużi aħna li Alla Ġesù ma jafx minn xi qed ngħaddu bħala sofferenza. Assolutament. Jiġifieri hekk tipo skalda naħseb ġieli daħlet l-waqt li qed jaħdem fl-injam u ġifieri Alla affarijiet żgħar qed ngħidġifieri fis-sens u jaf fis-sofferenza. Tagħna ġifieri kien uman u jekk aħna tlifna xi ħadd jew hekk jew xi ħaġa u tilef il-ħabib tiegħu beka, ġifieri kellu l-emotions umani li compared to other tipo reliġjonijiet ngħidu hekk, tipo it's tagħmel ħafna iktar sens. Tagħmel ħafna iktar sens u Alla. Fejn hu vera hum li. U Alla qrib tagħna, Alla li jibqa' qrib tagħna u din hija importanti ħafna, ġifieri mhijiex kwistjoni ta' moħħlin. Imma bħal madna fi programmi oħrajn luk. Diġa hemm komunjoni. Ġi meta mbagħad aħna permezz din il-fidi li aħna nistqarru ngħixuha din il-komunjoni, u mbagħad allura nibdew naraw anke r-riżultat fil-ħajja tal-personali tagħna. Amazing, grazzi ħafna Father Mark, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.